Daniel, Għajd li int kont ħadsem fit-Troj, x'kont fih? Iż-żiemel? kont production assistant. U x'tagħmel, x'inhu xogħol ta' production assistant? Jiblaw f'sormu? Isek skjaf. Taqdil kulħadd. Ore. U le, tu tajn il-production, u. L-ikbar ċajta li qatt saret waqt li jintkom fuq film. Barċajta li għazzaret waqt li jien kont fuq Madonna. Int pappagalja għaw. Għat naħseb, u. Ma biex taħseb tirrepeti. Kalmetni jommi, għalli ma jmurx rajt zbal. Ma nistax niftakar ta' Għat ma għattu t-tnejku fuq il-film. ħafna, ma tanta minna li. Tas kem jgħidu ċuċati fuq il-film. Darba ħanajdlek, mux ċajta. Darba kont fuq film-jor fuq Julius Caesar. U kien hemm xeħna. Fejn kellhom il-Maltin, l-Exas Maltin, kellhom jirrabjaw. Għaliex il-ħobset jola ħafna minħabba li kien hemm il-pirati qed jiżirqu l-qawħ. U għadnilhom il-nies Maltin biex jirrabjaw. U dabdew jikollha joffendu. U għadnilhom. Isma' ħej, jien ħaġġejtlek fuq program u tkellimtlek ħażin. Fejn xed taħsbu da? Umbat, għankomplijek. Umbat għalluna le, mux hekk, għalluna mux bil-Malti. U bdew joffendu bl-Inglis. Fuck you, mother fuck you. Umbat kena rajdu l-om li jimmimaw bis. Umba kienet taddaħ. Ġamila dik. Issa il-ħabib tijak Owen. Għalix? Għax kbir me qoddim dak il-tifel. Mela, barra l-films li ħadsem fihom int. Għamilt imbat sensiela ta' affarijiet tan-nejk. Bħal kantajt fid-diska tan-nazzjonalisti f'dan u l-moment. Vera? Le, ejwa għana għataw. Għana, ġibu li bieċa filmat, ħanas. Għandek raġun, sorry, tixfu. ħana, għandi problema. Għaxa qalbek għabibti. Kull min għandu xarum għaxxar. Naqra bjont. U għek, jgħaxbuħ li u jien, dak, Evan, joxismu, baħ mux jien. Għaxek ħazbu. Mela, min taħseb li u laħjar, int jow? Evan? Naħseb jien laħjar fl-affarijiet jgħu. Dalla. Iżo, imma ruf ma sħabek, għandhom għandi antipatiċi li tħomerek għalurna. U ħana millek wahda. Desta li Imwaħ li ma tarf tardum. Eżatt. Għandek l-lajli Montezin, DJ Banana u fl-axħar net l-lommok. Tista salvat nej minn nis. Ibdili blow għal-wahda u l-wiet. L-ommi, għax l-ommi l-ħobba ħafna. L-ħares le ma salvajtix l-ommok. U t-tini? Għalekku jgħidu l-ommi s-sożiet antipati. It-tini, insalva, naħseb il-banana ta' U għajdi mod si toda l-wicċa. Mela, ikollok tinvesti fi program minn dawn, li sen semmilek, flima tinvesti. Pandora, Aroma, jew Santa Monica. Aroma. F'Aroma tinvesti. Aroma. Jaw, you and Peter have a connection. Le, għax nemmer, Pandora, Santa Monica ma jġobnix, nistanajdlek, naraħ t-tedjanti. Pandora, ma toġbok xrut? Le, ħabib, ma tijaj rut. Ma Roma naraħek, fiħ simpatija. Tjoġbok il-bagetti, tu! Xizmin ilu salvajt kelba, xiz jisema. Lola. Kemmi kera jammar għali. Kera? Ikraħ minni. Kemmi kera jammar għali. Mela, min taħseb diġa pruħu liktar minn qoddim? Bej Lola tijak u Owen. U għanti kopxin oħra, innannu spagu. Lola tijak. Alright. Inda għadek bla kantunieri u ċek, għadek. Għadni. Lima minn daw il-nisa, daw domandi fast jgħidulu. Lima minn daw il-nisa, ikollok. Diane Nikolic. Iva. Fara l-sajjar fuq l-ismex kien. U kol. Gerald James Borges. Sorry, ma nafx kif spiċċa fil-lista. Helena Dalli. Le. Julie Zara. Julie Zara mini. Julie. Tal-Ludwig. Again, off again. Al-mado. Dik. Inti għaw kol. Tkaxkira jew le għal-voċka dis-sena? Tkaxkira. Istismani Daniel.
Għandi bżon nagħmel ċajta tal-ewwel ta' April. Għandi bżon xi suġġeriment. Tini. Suġġeriment tal-ċejta kif nagħmlu minn Għax minn għandek ġej. Imma fuq min? Fuq minn il-lot street. Inti suġġerixi, bat jien nagħmilha jien fuq minn. Waħda kifra? Waħda kifra. All right. Waħda kifra. Aqbad, per eżempju, aqbad il-blower. Ek li tixħal il-bibin bieħ. Blowleb. Blowleb. U wara li kunem. Naħraq il-bikini lajn liħdak. Għamlu mal-pum, un baċċa timur jifta. Għares la, mux la. Ewa tiħħara. Għamlu mal-pum, minnaħa l-oħra, un baċċa timur jiftaħ u. Rweġġana. Tajba. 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 Vojta, imma menx taħmel. Tiskanta f'dak il-moħ kbiru mdaqqas landek, kemm ma fiex xej. Sirt nafu golli għallares għatti kol il-fazola inta xtoqtol lil-kulħat. Allura. Jekk ikollok bassa, iż-żomma jew titlaqa. Titlaqa, dik mux.